16 ta' Ottubru 2017. Il-ġurnalista Defni Caruana Galizja tinqatel b'karozza bomba ftit sekondi wara li ħarġet mid-dar tagħha fil-Bidnija. Dakinhar wieħed mit-tliet ulieda kien id-dar. Sema l-isplużjoni, ħareġ barra u sab li l-karozza li fiha kienet ommu kienet ħuġġieġa nar. It's difficult to explain, but it just I could think of no other explanation. First of all, the sound, it's an explosion unlike any I had heard before. My parents' house is very isolated. I didn't think it could be anything else. I knew it was my mother straight away. I mean, deep down I knew it. But as I was running to the car, I was just hoping and hoping and hoping. It sounds awful, but I was hoping that it was someone else. Dakinar bdew l-investigazzjonijiet. Bdew ukoll il-mistoqsijiet dwar min seta' wettaq dan id-delitt faħxi. Jew saħan sitra minn ordna l-qtil ta' Defni Caruana Galizja, ġurnalista li kienet ħadmet fuq ixieren ta' stejjer u kitbet aktar minn 21,600 blog. L-ewwel artikli bdiet tiktibhom fl-1987 u fi snin design kellha kolonna fuq it-Times. U aktar tard, sal-ġimgħa l-inqatlet, Defni kienet tikteb fl-Independent u kienet l-editur tat-Taste & Flair magazine. Din silta minn intervista rari li Peppi Azzopardi kien għamel lil Defni. Kont naqta bniedma feroċi, bniedma li għandek ċertu rabbja ġo fik, u mbagħad intqajt miegħek wiċċin b'wiċċ u sibt li inti persuna differenti. Mini Defni dik li tikteb jew dik li tintaqa' magħha wiċċin b'wiċċ? Nis b'nidma rrabjata, sejf, il-fad b'nidma kontenta ħafna, imma dak li għandi lanħob nikteb, meta nkun rrabjata fuq xi ħaġa, nikteb dwar tal-suġġett. Għandi dak li sfok. Imma fil-kitba tiegħek tinħass ċertu rabja. Mhux dejjem, ġieli ndaħħaqhom in-nies ukoll. Ma tarax l-affarijiet b'mod daqsxejn negattiv forsi? Le, ma tant. Forsi meta nikteb fuq il-politika jew fuq xi suġġett daqsxejn kontroversjali, forsi nkun daqsxejn feroċi, ma l-ġilli ndaħħaqhom kif fatt ukoll. Edha hemmhekk speċi ta' bħala entertainment. Imma l-aktar ħaġa kontroversjali li kellha kien il-blog tagħha, Running Commentary, li kien ilu għaddej aktar minn 9 snin. L-ewwel artiklu fil-blog kienet ħarġitu fit-2 ta' Marzu 2008. Kien jismu Zero Tolerance for Corruption. L-aħħar blog tellatu fis-16 ta' Ottubru 2017. Nofsija qabel inqatlet. Tnejn ta' Frar 2016. Defni tella blog li fih ta' tixtifem li għandha storja kbira fuq politiċi Maltin. Tlett ijiem wara tikxef il-Panama Papers. Il-ġurnal Politico jiddikjara lil Defni bħala one of the 28 people who are shaking and steering Europe. Sakemm fis-16 ta' Ottubru 2017, fit-3 ta' wara nofsinhar, Defni ħarġet mid-dar, daħlet fil-karozza u ftit metri wara il-karozza tisplodi u toqtola. Il-ġurnalista u blogger Defni Caruana Galizja illum wara nofsinhar inqatlet f'isplużjoni qawwija fil-karozza li kienet qed issuq. Il-Prim Ministru Joseph Muscat jagħmel konferenza stampa u jgħid li jrid jagħmel minn kollox biex jinqabad minn qatilha. Irid minn hawnhekk nikkundanna bla riservi dall-attakk barbaru fuq persuna u fuq il-libertà tal-espressjoni f'pajjiżna. Mhux se nistrieħ qabel nara li jsir ġustizzja f'dan il-każ. Nesprimi l-kondoljanzi u s-solidarjetà tagħna mal-familja Caruana Galizja. Dakinhar xaraban kienħal kummenti ta' Fran Sant li kien ftit metri l bot meta seħħet l-isplużjoni. Nara karozza ġejja l-oppost tiegħi, mhux b'veloċità qawwija, u dan li ġara f'temp ta' sekondi. U mhux nara, saġra isplużjoni taħt
fil-fratem 50 sekondi, tam 3-4 sekondi, saret it-tien esplużjoni, ma dik kienet tremenda, kemm kienet qawwija. Jiena il-karozza għaddiet minn miegħi, minn faċċata tal-faċċata, u qabżet għal-ġalelijiej, u ġi ġanar. Li kelli nkun 10 piedi l-iżjed il fuq jiena, kienet teħel ġo fija, ma kienx tkompli taqbeż ġoleli, għax u qabżet ġo żewġ ġoleli. Min dakinhar tal-qtil tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja, jibdew ikunu organizzati sensiela ta' velji u protesti. Jitolbu li ssir ġustizzja u li jinqabad min wettaq dan il-qtil. Ftit-ġimgħat wara l-qtil, Xaraban kien żvela li waqt li kienu qed jagħmlula l-bomba taħt il-karozza, Defni kienet imqajma d-dar. Konna ħriġna artiklu fuq il-website tagħna Marilyn li tieħseb il-website u Andrew li kiteb l-artiklu kienu sabu din l-istorja ta' mara ħabiba ta' Defni li qaltilna isma' jiena dak il-lejl ta' qabel ma' mietet Defni kont qed nikdbilha WhatsApp nibgħatilha ritratt. Mill-bidu nett f'Xarabank l-eks kummissarju tal-Pulizija John Rizzo jgħid li jħoss li f'dan il-qtil hemm mit Maltija. Meta ltqajt miegħek qed li dik kienet waħda mill-akbar bombi li qatt rajt f'ħajtek. Da jista' jindika illi ma nħadmitx Malta nħadmet barra minn Malta? Isma'ni aħna kollox palissa kollox suppożizzjonijiet. Jiena mill-esperjenza tiegħi hawn nies minn kapaċi jaħdemhom dak it-tip ta' bombi. Taħseb li kienet ċaħat Malta? Naħseb li mhix naħseb hawn nies li kapaċi fl-opinjoni tiegħi jagħmlu dak it-tip ta' bombi. L-istorja tal-qtil ta' Defni Caruana Galizja matul dawn is-sentejn baqgħet tkun rapportata madwar id-dinja. Daphne Caruana Galizia, assassinata in Malta con una bomba lapa. The burned wreck of Daphne Caruana Galizia's car lies in a Maltese field. Daphne Caruana Galizia, cea mai cunoscută jurnalistă de investigații din Malta, a fost ucisă. Il figlio della giornalista Matthew Caruana ha scritto su Facebook accusando il governo maltese di essere complice e responsabile dell'attentato. Migliaia di persone in strada con lumini e candele per stringersi attorno alla famiglia e rendere omaggio al coraggio di Daphne Caruana Galizia. Fit-tlieta ta' Novembru ta' sentejn ilu, Daphne tingħata l-aħħar tislima. Sharon Offs wara l-qtil, fl-4 ta' Deċembru 2017, f'rejt koordinat mill-art, mill-baħar u mill-ajru, il-pulizija tarrestat minn persuni. L-għada taħt sigurtà kbira. Tliet persuni jitresqu l-qorti akkużati bil-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Minn dakinhar tikber il-mistoqsija dwar min kien il-mandant. Iġifieri dak jew dawk li ordnaw il-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Matul dawn is-sentejn kuljum qudiem il-qorti kienu jitpoġġew fjuri, xemat u messaġġi
b'rispett lejn Defni Caruana Galizja. U dawn kienu jitneħħew matul il-lejl. Se ngħidlu f'intervista wieħed mit-tfal ta' Defni Caruana Galizja jgħid li jekk issir investigazzjoni kif suppost tixxokja l-pajjiż. It would be an investigation that really shakes the country up, shakes up its establishment, shakes up the way institutions work. It-tlieta, 19 ta' Novembru. Żvilupp importanti. It-Times of Malta tiżvela li persuna li qed titqies bħala l-middleman qed titlob maħfra presidenzjali biex tikxef minn ordna l-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Dan wara li din il-persuna kienet arrestata l-ħamis 14 ta' Novembru wara operazzjoni bejn il-Pulizija u l-Europol fuq ħasil ta' flus. It-tlieta, qabel il-laqgħa tal-kabinet, il-Prim Ministru jgħid hekk mal-ġurnalisti. Nara ħamis li għadda il-Pulizija għamlu operazzjoni koordinata niftema flimkien ma' l-Interpol fejn arrestaw persuni li waħda minnhom hija suspettata li kienet il-tramite il-middleman fil-każ taqtid ta' Sinjura Caruana Galizja. L-operazzjoni kienet relatata ma' ħasib ta' flus ma' mal-inordi. L-erba filgħodu, żviluppi ieħor importanti. Fil-ħamsa u nofs ta' filgħodu, jott ta' negozjant jidher ħireġ il-barra mill-marina ta' Porto Mazo. Kwarta wara, il-jott bil-negozjant ta' bord jitwaqqaf minn petrol boat tal-Forzi Armati Ri Pembroke. U l-jott jiddaħħal lura fil-marina għal aktar investigazzjonijiet. Ftit wara kien rappurtat li n-negozjant kien arrestat b'rabta mal-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Il-Prim Ministru jgħid li n-negozjant kien se jaħrab minn Malta. Li kieku dal-għodu l-istituzzjonijiet ma għamlux li kellhom jagħmlu. U l-birgħa flaxija stess kont infurmat u ta' istituzzjonijiet biex jiżdiedu bil-kbir ir-risorsi kieku dal-għodu qegħdin nitkellmu dwar persuna jew persuni ta' interess fl-investigazzjoni li setgħu ħarbu mill-pajjiż. Naħseb qed tippuntaw tkunu qegħdin tippuntaw subajkom lejja li b'xi mod jew ieħor tajt early warning biex persuna taħraq mill-pajjiż jew persuni jaħarbu mill-pajjiż. Se ngħidlu, Times of Malta żvelat li dan in-negozjant huwa s-sit tal-kumpanija 17 Black u huwa wkoll involut fil-bejħ tal-Power Station ta' Dellimara. L-erba 20 ta' Novembru, id-deputati tal-Oppożizzjoni joħorġu mill-Parlament. Wara li skont l-Oppożizzjoni, il-Prim Ministru naqas milli keċċi lin-nies qrib tiegħu. Il-mistoqsija kienet inti keċċejt jew se tkeċċi l-żewġ persuni msemmija illum. Chief of Staff Keith Cambry u il-Ministru Conrad Mintzin. Yes or no? Li nista' ngħid huwa li dak li ġara fil-sigħat u l-jiem li għaddew huwa biss l-ewwel riżultat tax-xogħol li għamilna bħala stat bl-istituzzjonijiet kollha li ilhom jiġu kritikati għadda l-aħħar xhur għal din kważi sentejn. U jekk xejn uriet illi l-liġi l-istat u jien ma nħarsu lejn wiċċ ħadd sur President. Dik hija kruċjali. Naħseb dak li ġara fis-sigħat li ġej li għaddew wera illi fl-aħħar mill-aħħar when push comes to shove l-istituzzjonijiet għall-pajjiż jaħdmu. Fil-waqt li allura m'għandniex risposta il-parti tal-Oppożizzjoni ħadd toħroġ barra mill-Parlament illum. Fl-istess ħin, il-gruppi ta' soċjetà ċivili organizzaw dimostrazzjoni oħra quddiem l-uffiċċju tal-Prim Ministru. L-erba stess, il-protesta mxiet lejn il-Parlament, fejn uħud minn dawk preżenti attakkaw il-karozza li kien fija il-Ministru Owen Bonnici. Dawk preżenti insistow li ssir ġustizzja.